Il-Kunsill Malti għall-Arti għandu taqsima apposta għal produtturi tal-films lokali li issa minn din is-sena se jkunu jistgħu jakkwistaw minn fond ta' aktar minn 27 miljun euro li bihom jistgħu jissieħbu ma' produtturi oħra Ewropej u lilin biex jipproduċu films u mhux biss isaħħu l-prodott tal-films iżda se jkollhom opportunità ta' firxa akbar fejn jintweraq il-film mhux biss fl-Ewropa iżda anki fil-Kanada. Għalfej huwa tajjeb dan netwerk, mhux biss biex jipproduċu films il-produtturi lokali, iġibu talent, itejbu t-talent tagħhom il-prodott tagħhom, imma wkoll kif jagħmlu l-films ikollhom l-opportunità dan il-film jintwera f'numru ta' pajjiżi differenti. Is-Sur Azzopardi kien mistoqsi dwar l-istrateġija għall-arti 2030 u kemm il-Kunsill Malti għall-Arti qed ikun aċċessibbli għal dawk l-artisti li għadu ma kellhomx ċans li nataw opportunità biex isaħħu l-arti tagħhom. Aħna aċċessibbli ħafna. Ovvjament ir-riżorsi tagħna mhumiex infiniti, jiġifieri ovvjament min se jikkuntattjana mhux imma naf żgur għax naf min joħsieb għandna brokers apposta fejn mill-ewwel kelmu nies jagħmlu telefonati magħhom, jintaqgħu magħhom kif kun hemm bżonn u jagħtuhom id-direzzjoni li hemm bżonn mhux biss għall fondi, imma aħna ovvjament aħna regolatur lokalment aħna nqabduhom ma' istituzzjonijiet ukoll li għamel sens li jaħdmu magħhom. Qal il-Kunsill Malti għall-Arti qed jara li jiġu indukrati talenti ġodda mhux biss bżieda ta' fondi iżda li dawn jingħataw l-għajnuna li jimirħu mhux biss lokalment iżda wkoll jiġu mejjuna b'kuntatti barra minn Malta.